Senjuri għawek tlaqna għal dik li s siti ġrija, wahda minn l-aktar importanti li għanna fil-programm tan ma li x tamil parti mill bavaria Gold Championship għawek u ma 12 zima li ser jissiltu għal s-sitt postijiet disponibli għal finali li tinġera ġimma tejn fil-dan il-kampjonat sponsorjat mill Bavaria għal Zwimel tal-klassi gol numru wieħed High into the sky, tnejn għal Dorado de Ver, binumru tlita Entwa Jesper, erba Diaz Derpe, ħamsa Drop Vierville, numru sitta Everest Dotville, seba Gosse Fredano, binumru tminja Dear Matrix, mittini fil-ira numru disa Prince in One, għaxra biset, 11, Triumfer, 12, Sajt Slaja bidu din il-tiġrija tajjeb emmek għal Dijaz Derfe li l-Kmant faċilment għawek fil-bidu tad-Din il-tiġrija aktar veloċi minnu mannaħata ħata barra jider għetikun il-Zimel Everest dot fil li fil ma klind vassallo issa ikunu il-limur u jih hulkmant din il-tiġrija mannaħata ħata barra ta dawn u bat neten il barbara per mezz ta għosse Fredano li u kolken għet jibda bin numru seba mannaħata barra tal-karozza karotza tatlu għet jiprofa jati fil-bidu ta din il-tiġrija bix jiprofa jih hulkmant għawek infarti l-u jamel dan propju jissa u jgħati jina ta' u koll iċ-ċans il-li fuq u d-dim gosse fredanota ta' netenji barbara minn dak li juwa għawek l-insegwitur tijaw propju il-zimel everest dot vili li jissa biħ klind vassalo jgħazel li jirġa jgħala mal-naħata barra u jmur u jiprofa jihu għaldar boħra il-li d minn dak li juwa gosse fredano biex unbati uħallu t-nejn fuq naħta barra maħom l-el-dorado de ver zimel ta' il dak, jino, li fdin il-fazi tal tiġrija jgħat xilu jissipe il-post biex jitħol u Wara d-dar il-lider biex kif edin taraw, finalmente kun Everest Dotville liżom il-kmand minn Eldorado Dever, Gosse Fredano minn Dijad Zderpe un bat l-attakki min ta' wara edin jaslu minn trion ferm li jissa jitla. Nħat ta' għara fil-mikxuf, ovvjament jgħaprofitta u koll mill-fat li il-zvimal ta' ridu in-nifsu xiftit u bekki kalmaw il-pesta din it-ġrija biex jissa ġanklot paċi jiprofa jmurjati jassalta li ta' tiġrija pero Everest dot u Klin Vassallo jir jirrispondu għawek għal-dana l-attak għal-darbohra jħallu warajom li l-Eldorado de Verfe tirat pozizjoni finalmente jid mill-attak tijaw, ċanklot paċ, jazzell li jitħol fi t pozizjoni ma' n rejl il għal-infetħet ħafna b'dawn l-attakki fost iz li jinsabu fil-lidem mekk għossi fredonib għatila fi r-raba pozizjoni minn dak li juwa propju mbaħt diaz għazderpeti la' ma' n Issa għanna li l-dak li juwa ħaj into the sky u warodni għati għati responsabilta' li itella iz li t-lajn t-nejn fuq fil biex joqrob xiftiti lejn iz ta' kolla zwimel E sofrew attakki u sprints tu li lewe fazi ta' din il-li biex biex jissa kif fadal madwar 700 metru għatmim, ma kitte fil-pass il-li zime li kien fuq uddim Everest Dodvil, klint vassallo bekki kollu jirtira minn din il-li tijrija jissi bruħu fuq uddim s-sonu Dever a ebda diffikulta għara zon postu Trion ferm għosse fredano high into the sky dejjem tnejn fuq naħda barra fil-mikxu kif fil-fazi ta' tijrija edinna raw li l-dan il-zime l dan il eldorado de Verissa, ikompli jestendi xiftit il-vantax tijaw, trion fermi rispondi tajjeb, gossef redonati prova, jamel dan u kol, din il-fazla tijrija, di s-sesskif għet jamel, Dijaz għet jazzel il ta' man, naħat rejl, biex ikompli għattakka, wara dawn, ta' u dim il-naħat ta' wara ġejnu kol, sajt slajus, bimma siltu oħrajn jisiltu għall-inqasal pozizjonijiet fil-pjazzamenti meta ta' fuq u dim, u eldorado de Vera, u u no il-baldakino, minn Diaz derpe derpel u għedak li u ferm, fl faċ Nis-sanajdu ek faċilita' iz-zimel Eldorado dever jine xilu johroċ rebbiħawek Eldorado dever minn dak li ju għad derpe sajt slaj jizom il tiret pozizjoni minn Trion Ferm, gosse fil il-ħames post, sit pozizjoni tajdinna il-foto finish bej Prince in One u propju iż zimel DR Matrix għawek nis-sanajdu ek t mill li ħafna sorprizi nis-sanajdu ek attakki minn differenti kif ukoll il-Zimel fil lid Everest Dotville l iżbalja meta kien fadal 700 metru għatmin biex bekk ħalla triq miftuħa l-kompetituri l-oħra ir-rebħa finalment tmur għal Noel Baldacchino mesta Eldorado de Ver tullu s-fantax min